Sinjuri, lejla tajba nilqakom għal-programm Sena Deċiżiva. Fejn matul dan il-programm se nkunu qegħdin niddiskutu nanalizzaw kif din is-sena li għaddiet, l-ewwel sena minn mindu Robert Abela ħa fidejh it-tmexxija tal-pajjiż, kif l-effett tagħha fuq il-poplu Malti f'ċirkustanzi pjuttost partikolari. M'hemmx għalfejn ngħidu kif il-COVID influenzat lill-pajjiż, mhux biss il-pajjiżna, iżda pajjiżi kollha madwar id-dinja, u se nkunu qegħdin naraw kif allura minkejja sitwazzjoni prekarja din is-sena partikolari illi għadda minnha Prim Ministru ġdid, ninsabu fejn ninsabu llum. Se nkunu qegħdin nanalizzaw allura diversi aspetti illi ikkaratterizzaw dina is-sena partikolari meta Robert Abela ħa fidejh it-tmum tal-pajjiż u ħanaraw kif żommu l-analogija tal-vapur, dan il-vapur żamm id-destinazzjoni tiegħu kif se jibqa' jagħmel għas-snin li ġejjin minkejja il-maltemp illi sab. U dwar dan se nkunu qegħdin nitkellmu mal-mistiedna tagħna, nieħu pjaċir nilqa' fostna lil Ramona Tart, il-President tal-Partit Laburista, l-opinjonista Omar Vella, kif ukoll l-Oliver Scicluna, Kummissarju Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità. Lejla tajba lilkom, sinjuri, grazzi li qegħdin hawnhekk. U xtaqt li fuq mistoqsija pjuttost ġenerali, però xtaqt li ftit klim tgħiduli x'inhuma l-aktar aspetti li laqtukom fit-tmexxija ta' Robert Abela matul is-sena li għaddiet. Sena illi kemm Ramona kif ukoll għal Oliver kienet waħda partikolari, ġifieri minkejja forsi t-turbulenzi għal kulħadd. Intkom kellkom wild fil-familja, fil-każ tiegħek tnejn, ma nafx jekk komarux ukoll, le? Jana biżejjed. Illi bla dubju minkejja sitwazzjoni kellkom ukoll taraw kif tibqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħkom bħalma għamlu ħafna Maltin minkejja sitwazzjoni partikolari. Però kif tħares lejha din is-sena, Ramona? Hawn min jgħid għal-leaders, dan dak mhuwiex leader biss tal-Bnazzi iżda leader tal-Maltem. Robert Abela bil-kontra. Għalissa kien mexxej fil-Maltem biss, għax Bnazzi qatt mara. Kienet sena li Robert Abela ma ddejjax jieħu deċiżjonijiet ibsin. Ifakkar li sena ilu kienu issa bħala President tal-Partit Laburista u kienu sena diffiċli politikament, kienet għaddejjin din is-sena, jekk inħarsu sena ilu kellna id-diffikultajiet tagħna wkoll li Robert Abela ħareġ minnhom tajjeb ħafna bid-deċiżjonijiet li ħa, bi grupp parlamentari maqut, b'kabinett maqut u kompetenti, u l-kompetenza ta' Robert Abela tirrifletti f'dak li għamilt l-introduzzjoni tiegħek inti tajjeb li minkejja kollox, minkejja s-sitwazzjoni, il-familji, il-negozji komplejna ngħixu. Għax Robert Abela fis-sitwazzjoni kollha kemm hi għaraf iħares mhux biex is-saħħa li importantissima ħafna, iżda wkoll l-impjiegi, in-negozji li jibqgħu għaddejjin. Biżuri bħal huma il-wage supplement, il-vouchers, il-kirjiet tan-negozji, il-kontijiet tad-dawl. U anki millum minn Jannar ċertu miżuri bħal il-pensjonijiet komplew jiżdiedu bil-budget, bħal ngħidu aħna Children's Allowance kompla jiżdied, il-minimum wage għal persuni b'diżabilità severa li m'għandix dubju Oliver iktar jista' jamplifika fuqha. It-trasport għal persuni li għandhom 70 sena jew iktar. Minkejja dan komplew ukoll proġett infrastrutturali li tasal sal-Marsa u hekk sal One Productions tinduna kemm qed isir ġid fil-proġett infrastrutturali, il-pajjiż kompla għaddej. Jiġifieri aħna nibdew din is-sena pożittiva, grazzi għall pożittività tal-Prim Ministru li jara jieħu deċiżjonijiet fuqtu u għalhekk il-ġid li sar mhux biss fih dan il-Partit Laburista li kompla jissaħħaħ ukoll bħala partit u jiġġedded, iżda wkoll fil-pajjiż li nemmen hemm barra in-nies japprezzaw l-effort, in-nies japprezzaw id-deċiżjonijiet li ħa Robert Abela li miegħu taf fejn int. Taf li dak li ħajjgħidlek huwa onest f'dak li ħajjgħidlek u għalhekk in-nies iħarsu lejh, jiena naħseb iħarsu lejn ukoll is-sena ta' Robert Abela pożittività liema pożittività bħalissa ovvjament bħal kulħadd għandna bżonna. Omer, norbot ma dan li għadha kemm qalet Ramona, deċiżjonijiet laħal Prim Ministru li impressjonani ħafna però jiena li ma kinux deċiżjonijiet ikkupjati
bħalma ngħidu copy and paste minn ta' pajjiżi oħra, anzi, għal kontrarju kienu deċiżjonijiet partikolari għal pajjiżna li ma' deċiżjonijiet forsi pajjiżi ikbar minna ma ħaduhomx, ħadnihom aħna. U ikolli ngħid li ħallew il-frott tagħhom meta mqabbel ma' riżultat f'pajjiżi oħra ikbar minna mhux hekk? Nistgħu ngħidu li l-Prim Ministru ma kellux honeymoon għax mill-ewwel l-impatt kien mill-ewwel. Baptism of fire kien dak kien kbir. eċċezzjonali. Ħafna minn nies kien diġà expectations kbir, ħafna drabi jkollok inti leader kbir wara għandek expectation li hija kbira enormi, jekk tara inti l-istorja tal-limna illi dejjem l-expectation tkun ħafna kbira. Wara ovvjament ġiew illi ovvjament ġie ffaċċjat b'sitwazzjoni kbira li kellha tmiss mal-ekonomija, ma' dak li għandha x'taqsam mas-soċjal, ma' dak li għandha x'taqsam mal-pajjiż per se, pas-saħħa. U ħa riskju kkalkulat, riskju bbażat fuq dak li kellu qudiemu, riskju bbażat fuq ekonomija li kienet b'saħħitha stabbli, riskju li kien ibbażat ukoll fuq konxju li dal-pajjiż huwa differenti mill-pajjiżi l-oħrajn, konxju li għalkemm aħna Ewropej, parti minn Unità Ewropea, aħna għandna s-sitwazzjoni insulari tagħna fejn tidħol immigrazzjoni, fejn tidħol sitwazzjonijiet ta' flus, ekonomija li aktar b'saħħitha li b'dak il-mod u maniera u seta' jieħu deċiżjonijiet li l-impatt tagħhom illum huwa rifless fil-budget li aħna rajna f'Ottubru, fil-budget iż-żgħar illi ħa biex jintervjeni fl-ekonomija tagħna li intervjeniet b'mod effettiv b'saħħtu li llum nistgħu narah rifless fil-faqar l-impatt li għandna illum, fl-impatt li għandu fuq l-impjieg, fuq dak li huwa wkoll ekonomija li kellha riskju li tistaġna. Fejn tidħol kostruzzjoni, fejn jidħlu t-turiżmu, fejn jidħlu anki niċeċ illi l-impatt seta' kien sensittiv u joħloq impatt ikbar milli kellha Covid. Covid mhijiex aħna hija globali, pajjiżi oħrajn, Ġermanja għaddiet minn riċessjoni li storika, l-Italja, Spanja, Portugal, fil-waqt li pajjiżna seta' jieħu deċiżjonijiet minħabba anki ekonomija li hija b'saħħitha illi baqgħet tirrifletti ruħha f'dak li kellna fil-pajjiż tagħna. Soċjalment fejn kien l-enfasi li anki fil-premessa tiegħu meta hu laħaq kienet l-enfasi fuqha, rajna u bok missen nieħu fil-parti biex ovvjament imma soċjal kien pari passu ma' affarijiet oħrajn li kien importanti u l-miri li kellna fuq ambjent baqgħu għaddejjin, il-miri li kellna fuq l-ekonomija baqgħu għaddejjin u dik naħseb hija l-iktar ħaġa importanti. Veri illum jekk kelli niddiskrivi f'din is-sena għandek perseveranza, stabilità, naħseb l-element ta' tiġdid għax anki fuq livell politiku da għadda minn proċess ta' tiġdid u kien tiġdid ikkalkulat, immirat u li llum qed naraw il-frott tiegħu. Però fl-aħħar mill-aħħar ukoll li hu individwalizza ruħu li għalkemm qabel kien hemm leader illi b'xi mod bħalma rajna qabel fl-istorja Thatcher, bħalma rajna Malta Mintoff, Edi u xorta rnexxi li individwalizza lilu nnifsu u joħroġ tajjeb. Dik hija. Semmejt l-aspett importanti li l-pajjiż seta' jagħmel jieħu ċertu miżuri, ċerta passi minħabba li kellna finanzi sodi u propju dwar dan se narawx għalilna deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit wara 7 snin ta' tkabbir ekonomiku, Roberta Abela kellu jaffaċċja sitwazzjoni partikolari. Kummenti tiegħu. Il-viżjoni tal-Partit Laburista mbagħad fis-sena li għaddiet, is-sena li ilu jmexxi dan il-pajjiż Robert Abela, aħna konna ġejjin minn perjodu ta' 7 snin tista' tgħid bħala pajjiż ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent. Ħabta u sabta mhux Malta iżda d-dinja affaċċjat kriżi li ftit rat bħalhom fl-epoka moderna globalment. Rajna hemmhekk kif il-Partit Laburista fil-Gvern immexxi minn Robert Abela kien kapaċi jilqa' din l-isfida kif għadu qed jilqa' għal din l-isfida x'din l-isfida għadha magħna mhux biss fuq livell mediku iżda anke fuq livell ekonomiku. Meta inti titmur quddiem il-poplu u tgħidlu isma' ħanagħlaq l-iskejjel, ħanagħlaq l-ajruport, dak mhumiex sfidi li wieħed jaffaċċja ta' kuljum fil-politika u fit-tmexxija ta' pajjiż. Aħseb u wara meta għandek Robert Abela li kien elett f'Jannar u nistgħu ngħidu ftit ġimgħat wara kellu jaffaċċja dawn l-isfidi. Dawn l-isfidi jaffaċċjahom flimkien mal-gvern tal-pajjiż
rajna l-pajjiżna iva bid-diffikultajiet tiegħu ma komparat ma' pajjiżi oħrajn u hemmhekk fejn tidħol il-viżjoni. Sa mill-bidunet, il-Prim Ministru dejjem qal isma' għandna biex nikkumbattu din l-isfida irdu nkunu għaqlin kif nużaw ir-riżorsi biex niġġieldu din il-ġlieda. Din il-ġlieda ma nafux kemm ħadd tkun twila, tajjeb, issa propju ta' wet ħares lura kulħadd bravu, imma meta inti tkun qed tolqtok dik l-isfida, inti tkun aqli biżżejjed irid ikollok il-viżjoni tax-xenarji li inti jista' jkollok quddiemek. U rajna l-gvern ta' pajjiżna jkun qed janalizza il-pakketti ta' għajnuna li nataw, mhux biss fl-Ewropa, iżda globalment pajjiżna qiegħed fuq quddiem net dak li għandu x'jaqsam fl-għajnuniet li jingħataw biex ma nsemmux dak li nieħdu bħala ovvju bħala Maltin, is-servizz tas-saħħa eċċezzjonali u b'xejn għal kulħadd. Oliver, xtaqt li miegħek nitkellmu propju dwar l-aspett soċjali li ingħata ħafna importanza. F'post tiegħek li tfajt fuq il-midja soċjali kont tħares il-qudiem lejn xewqat illi tixtieq tara, aħna l-persuni b'diżabilità rridu vuċi, rridu xogħol, rridu edukazzjoni inklusiva fil-veru sens tal-kelma, rridu aċċessibilità, rridu nibnu familja, rridu noħorġu ngawdu l-ħajja. Hemm ħafna xogħol x'isir. Kemm inti kuntent però bix-xogħol li sar matul din l-aħħar sena f'dak li inti tiffaċċja ruħek miegħu ta' kuljum, l-esperjenzi li tiltaqa' magħhom ta' nies, u naturalment il-ħidma ta' kuljum li tħabbtek propju ma' dawn l-aspetti, ma' dawn il-problemi soċjali. Jiena naħseb Pablo kulħadd jaf li jiena ma tantx noqgħod indur mal-lewża. L-affarijiet li saru kemm fil-leġislatura ta' qabel kif ukoll f'din il-leġislatura bit-komplija issa fit-tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela saru ħafna affarijiet li kienu staġnaw fis-snin ta' qabel. Ġifieri ma nistax nibda nsemmi għax kien hemm ħafna miżuri post oħrajn ukoll l-importanza li jiddaħħlu liġijiet ġodda. Liġijiet li huma strumentali għalina l-persuni b'diżabilità biex inkunu nistgħu nissalvagwardjaw id-drittijiet tagħna. Biex immur għal fuq din is-sena, jiena kif faqqet il-pandemija, għax Roberta Bela kull madam Prim Ministru mingħajr pandemija ftit inqas minn xahar jew xahar ngħidu hekk. Ma l-ewwel dejt ninkwieta li wieħed mis-settur, ovvjament jiena responsabbli fis-settur tad-diżabilità u jiena persuna b'diżabilità, allura b'mod naturali bdejt ninkwieta li s-settur tad-diżabilità se jieħu l-ikbar daqqa. U l-ikbar daqqa mhux b'mod finanzjarju biss, iżda wkoll fuq livell psikoloġiku, ġifieri il-persuni b'diżabilità għandhom karatteristiċi differenti, ovvjament, għandek persuni b'nuqqas intellettwali li ma jifhmux ċertu affarijiet u il-biża' tiegħi kienet li ċertu restrizzjonijiet se jolqtu ħażin. Fil-fatt meta kien hawn dan isu it-tip ta' partial lockdown li kulħadd beda jgħajjat għall-lockdown, jiena kont ċettiku ħafna fuq il-lockdown u kont nagħmel kuntatt mal-Prim Ministru biex kemm jista' jkun il-lockdown ma jsirx għax għalkemm xtaqgħu ħafna nies, però mhix xi kultant in-nies ma jirrealizzawx id-daqqa kbira li l-lockdowns f'pajjiżi oħra u jekk Alla ħares qatt ikollu jseħħ Malta kemm se jħalli daqqa ħażina negattiva fuq is-saħħa mentali tal-poplu kollu, ġifieri mhux biss tal-persuni b'diżabilità, aħseb wara. Però persuni b'diżabilità, x'tip ta' feedback? Ngħid xtaqgħu ħafna nies ta' il-lockdown, ngħid li kien hemm min kien verament imbeżza u ġenwinament jixtieq l-okra, però kien hemm min kellu dawk iftit xi kultant in-nies jagħmlu iktar ħoss, però ma jfissirx li s-sentiment hemm barra jkun li kulħadd irid lockdown. U mbagħad kien hemm dawk in-nies li kellhom aġenda xi jridu lockdown, kien hemm nies li jridu lockdown biex ifallu n-negozji. Kien hemm dawk in-nies li ġenwinament laqqas ngħid imma nieħu gost nisma' jiena lil Oliver li kien f'kuntatt mal-Prim Ministru għax turi kemm Roberta Bela jisma' lil kulħadd u l-plejers. Nasal għal dan il-punt jiena il-punt dan huwa punt importanti li għalkemm kemm il-darba ġifieri il-Prim Ministru jiena ir-relazzjoni tiegħi mal-Prim Ministru hija relazzjoni professjonali
U għal kemm il-darba nurjek f'ċertu affarijiet li ma naqbilx miegħu, il-Prim Ministru jieħu l-parir tiegħi ħafna midrabi u dik turi li jiena mhix qiegħed hemmhekk bħala token, jiġifieri jiena qiegħed hemmhekk biex jismani u kemm il-darba jibgħat li huwa l-parir, jiġifieri. Dan huwa aspett li rajni ħafna fil-karattru tiegħu matul din li is-sena. hija xi ħaġa tajba. U rrid insemmi però affarijiet li jiena wkoll bħala kummissjoni bdejna nippuxjaw fis-stil ta' qabel u forsi ma wasalniex għalkemm f'pandemija, f'eqqa ta' pandemija, bdew jimxu, eżempju, il-ħidma li qed issir biex jinħoloq żblok fejn jidħol problemi ta' insurance policies, xi ħaġa li l-Prim Ministru kif tkellimna miegħu fuq għall-biċċa xogħol mal-ewwel startja l-magna u tefa l-enerġija biex jibda x-xogħol u bħalissa għaddejjin diskussjonijiet biex tinstab soluzzjoni għal biċċa xogħol. Tajjeb li nsemmu wkoll li meta kien hemm dak isur partial lockdown kien ħareġ skema biex persuni b'diżabilità li ma kienux qed imorru x-xogħol minħabba l-lockdown bdew jingħataw paga minima, ġifieri anki jekk ma setgħux jagħmlu x-xogħol mid-dar. L-assistenza kemm kienet importanti, li x'inta ċennu Oliver ta' kemm persuni b'diżabilità forsi iktar mill-kumplament għaddew minn fażi u għadu moħod minnhom għaddejjin minn fażi fejn diffiċli għalihom jifhmu jew jgħixu din is-sitwazzjoni. L-assistenza kemm kienet importanti? Inti kellek kuntatt dirett, x'feedback kont qed tieħu minn għandu? Ħanilek is-sitwazzjoni ma kienx dan sabiħa, ġifieri dan ikollok persuni li għandhom eżempju tfal li għandhom challenging behavior, ma jifhmux is-sitwazzjoni qegħdin id-dar, anki daw li ddalbu biex joqogħdu kwarantina, ovvjament m'hemmx option oħra, jridu joqogħdu kwarantina. Hemm min kellu l-COVID li kellu dawn is-sitwazzjonijiet. Imma vera sitwazzjonijiet ma niddieqx ngħid sitwazzjonijiet tal-biki. Jiġifieri fejn jitlu assistenza li tal-gvern fost l-oħrajn dik li semmejt jiena qabel li persuna marret id-dar imma f'moħħha żammit kalma għax taf li mista titlef ix-xogħol tagħha. Dik kienet għajnuna kbira psikoloġikament mhix qed tinkwieta li qiegħda d-dar u ħadd titlef ix-xogħol tagħha. Fil-fatt nafu li l-employment ma ħax daqqa kbira, anzi kważi ma ħax daqqa, u l-istess l-employment fejn jitlu persuni b'diżabilità. Jiena ma smajtx b'każ li ġie għandna u aħna jiġu għandna ħafna każijiet ta' persuni b'diżabilità li tilfu x-xogħol minħabba l-COVID, ġifieri. Kemm l-entitajiet governattivi kif ukoll privat kienu hemm dejjem għal persuna b'diżabilità biex iżżomm l-impjieg tagħha. U dak huwa is-serħan tal-moħħ f'dan iż-żminijiet huwa importanti. Naħseb jiena il-kol kemm aħna responsabbli, ġifieri bħala soċjetà, bħala stakeholders, bħala unions li nixbdu ħabel wieħed, mhux noqogħdu nixbdu ħabel kontra xulxin, għax jiġifieri rajt ċertu affarijiet li l-azzjonijiet anke pika jispiċċaw il-persuni b'diżabilità u anke persuni oħrajn ibagħtu l-konsegwenzi. Irridu ndaħlu f'moħħna li qegħdin f'pandemija u kulħadd irid jiġbed l-istess ħaġa. L-assistenza lejn il-proxmu hija importanti ħafna aktar minn qatt qabel. Semmejna il-wage supplement, Ramona, din kienet kruċjali f'kull aspett. L-aspett li semma Oliver tal-persuni b'diżabilità, però l-pajjiż in ġenerali ibbenefika bil-kbir. Investiment kbir, għaliex investiment rekord f'dan is-sens, però l-effett jew kien wieħed kbir. Ħan għamel żewġ punti fuq li qal Oliver, l-impressjonani ħafna dak li qalu naqbel pjenament tiegħi. Jiena li hija suċċess ta' Roberta Bella u definit propju f'dak li qal Oliver li f'din is-sena bħala kummissarju tal-persuni b'diżabilità ma jafx b'każ li persuna b'diżabilità tilfet xogħolha. Għalija huwa dawn is-suċċessi, dawn l-ikbar suċċessi li nistgħu niċċelebraw bħala pajjiż. L-istatistika kienet turi l-pajjiżi kollha tal-Ewropa kien hemm telf ta' impjiegi kbir fil-każ ta' Malta dan ma kienx inkaż. L-unemployment in-numru ta' persuna baqa' 3000 bħalma kien pressa poco qabel il-COVID, meta pereżempju fil-2013 qabel ma kien hemm dan il-gvern kien 8000. Maħniex għedin f'xenarju, anki s-servizz, jek titkellem anki fuq is-servizz tas-saħħa, pereżempju niftakru li jkun hemm l-influenza staġjonali u n-nies fil-kuruturi, issa għandna l-COVID u għall-grazzja talla is-servizz tas-saħħa tilaqħa u baqa'
bxejn għal kulħadd. U ma nistgħux ukoll investiment kbir li sar li xaħna ħafna drabi konċentrati biss fuq il-Covid, però kellna l-ammont kbir ta' l-influenza li tqasmet il-vaċċin tal-influenza. Il-vaċċin tal-influenza li l-ewwel darba kien wieħed rekord bħala ammont, jiġifieri dan kollu mal. Anki aspetti oħra, pereżempju, anke permezz ta' dan il-budget, żdiedu aktar il-mediċini bxejn għal-kura tal-kanċer. Rigwardanti il-wage supplement li naħseb propju anki ma dak li kienet jgħid Oliver, kien il-mod kif stajna nipproteġu l-impjiegi. Permezz tal-wage supplement ġew protetti impjiegi, infatti bil-pjanijiet finanzjari li kien hemm għax ma kienx hemm biss il-budget li issa beda minn Jannar, imma kien hemm pjanijiet ta' riġenerazzjoni ekonomika li permezz tagħhom ġew salvagwardjati 100,000 impjieg. 100,000 impjieg ara naqra kemm tolqot familji. Kemm x'differenza minn dak li qed jiġri barra minn Malta. U apparti minn dawn kif semmejna qabel il-rost tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma, għal it-tnaqqis tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma, għan negozji, il-kirjiet, dawn kienu kollha affarijiet inċentivi li taw opportunità biex f'dan il-moment diffiċli inkomplu għaddejjin ħalli issa ġala darba kulħadd xina nemmen li il-vaċċin huwa soluzzjoni, ġala darba jkomplu aktar nies jiġu vaċċinati, l-irkupru ekonomiku nibdew minn pożizzjoni vantaġġata meta komparat mal-komplement tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dwar dan xaqt nitkellem minn ftit ieħor fil-fatt ma' Omar fuq l-aspett ekonomiku, però ħanaddu għal waqfa qasira ta' pariri kummerċjali kunu magħkom minn ftit ieħor. Minn 75 euro biss. Memory Orthopedic, Semi Orthopedic, mur, ippruvaħ. ċempelissa lil Silvja Bazar fuq 21666 Tibqax issofri b'darek għal xejn. Tibda titlaqlek il-gift ftit, tibda tara aktar il-bot. Forsi irnexxi li kiku ma bżajtx naqra. Ma nisitat ħafna, vera gburi bija nifsi. Għalissa nfakkarkom, dak li tikunu għajjini. Mexxi. Naqra. Jibla lejja, qed tiżloq. Jibda jemmen li ħajamilha. Komplement tal-lejl tajjeb din insegwu programm speċjali sena deċiżiva fejn qed nagħtu ħarsa lejn l-ewwel sena ta' tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela, konna qed nagħmlu aċċent dwar l-aspett ekonomiku u xtaqt li nieħu l-opinjoni wkoll ta' Omar Vellak. Omar, kemm kien importanti illi f'dan il-perjodu partikolari immens illi kontinwament nisimgħu dwaru matul ftit xhur wara li Robert Abela ħadd tmexxija tal-pajjiż fideh, kemm kien importanti li f'din is-sitwazzjoni tal-Covid, tal-pandemija, il-Gvern ikun li jidħol fl-ekonomija u għal kontrarju ta' dak li jiġri s-soltu fejn normalment joqgħod pass lura ħaċertu miżuri diretti fl-ekonomija tal-pajjiż. Biex nibdew nanalizzaw, jiena dejjem biex tara l-iswed tara l-abjad. Inti biex tikkompara u tifhem l-impatt tad-deċiżjonijiet li ttieħdu kemm inħarsu lejn madwarna. Naraw l-Ingilterra, naraw l-Italja, naraw dak li tiġri, naraw is-sitwazzjoni anki f'pajjiżi ekonomiji li huma b'saħħithom bħal l-Ġermanja u nifhmu illi f'pajjiż żgħir, popolazzjoni żgħira waħda mill-iżgħar pajjiżi li għandha l-Unjoni Ewropea, kellna l-kapaċità li nistgħu nieħdu deċiżjonijiet. Għaliex? Għax fis-snin ta' qabel il-pajjiż kien bil-għaqal u ġabar faddal il-flus. Inti ma tistax tinvesti jekk flus m'għandekx. Dik hija l-ewwel biċċa. Però tista' inti il-flus taqbad u tonfoqhom kif tridu kif jogħġbok. U tista' tonfoqhom b'mod żbaljat. F'dal każ naħseb jien jekk inħares liha sija bħala missier, sija bħala ċittadin, sija bħala anki persona li nimpjega n-nies u sija anki
mill-klijenti, mill-aspett ta' klijenti tiegħi, nifhem l-impatt tad-deċiżjoni li l-gvern intervjena b'mod intelligenti, mod illi ma intervjenix f'daqqa, intervjena pass pass, da seta' investa mill-ewwel u xorta wara l-Covid aħna ma nafux sa meta se tispiċċa. Intervjena bil-mod jisek għandek drip, mod u manjera illi l-ekonomija tibqa' għaddejja. Kien jaf l-isfidi li kien hemm fit-turiżmu partikolarment. Kenna lukandi li din narawhom jgħalqu temporanjament. Ristoranti, ċerta minnhom ċerta każijiet l-impatt kien enormi. Narawh fl-industrija l-avjazzjoni, impatt enormi li kellha fis-settur tal-avjazzjoni għaliex minħabba l-kwarantina nafu li l-ajruplani kienet ikunu limitati li jaslu lura Malta. Airport li huwa magħluq. Mela inti l-ekonomija nieżla tingħalaq. U l-gvern minflok għajjat li għandu kriżi beda jgħin jintervjeni u bil-mod il-mod beda jirnexxielu jżomm element ta' stabilità. Stabilità li tirrifletti mill-aspett ta' xogħol, però fl-aħħar mill-aħħar id-dar. L-individwu d-dar f'Lulju f'Awwissu kellu fideh tokens li seta' jmur jonfoqhom u seta' jsir għax il-gvern ta' nifs tal-infa biex inti tibqa' għaddej. Però illum jekk inti tara l-issues li hawn bħalissa, veri id-deċiżjonijiet li għandna llum huma jekk l-iskola għandix tinfetaħ jew le. F'pajjiżi oħrajn, l-issues li għandek fuq it-toroq u l-protesti li għandek huma fuq issues ħafna aktar serji. Ġifieri l-Italja, biex nagħtu eżempju, għandek sitwazzjoni fejn in-nies wara l-Covid ma jafux jekk għandhomx futur x'imkien fejn jistgħu jaħdmu. Is-sitwazzjoni ta' pajjiżna hija differenti jekk inti tara kif semmit tajjeb Ramona, in-numri ta' l-unemployment jitkellmu ċar kemm pajjiżna huwa kuntest differenti. Dan ukoll f'kuntest għax importanti ngħiduh, fejn pajjiżna jaffronta sfidi oħrajn fosthom il-manival. Dawk huma sfidi li pajjiżna para jpassu ma' dak li naraw jiġri bħala Covid, għax il-Covid mhijiex li xu biss li pajjiżna jaffronta, pajjiżna għandu sfidi oħrajn. Għaddejja u sar progress kbir anke matul din is-sena, dak li għandu x'jaqsam mal-manival. Imma li sar għax il-gvern ħoloq stabilità, ħoloq element ta' assigurazzjoni interna u esterna fuq livell Ewropew, fuq livell internazzjonali, fuq livell anki lokali. U pari passu ma' daw, irnexxielu jżomm assigurazzjoni illi dak li hemm bżonn jisir bħala stabilità, bħala assigurazzjoni qiegħed hemm. Fl-istess waqt ta' dan kollu però il-gvern ma irriflettix l-impatt tiegħu on a high level, jiġifieri ma għajnx biss l-owner, id-direttur, għen ukoll il-dak li għad taħt fil-parti tal-piramida li għandna fl-istruttura. L-impatt kien f'kull saf tal-piramida illi għandha. Jien illi qed nimpjega ibbenefikajt. Int li għandek familja u int impjegat ibbenefikajt. Int li għandek kass soċjali kif issemma tajjeb ukoll ibbenefikajt. Dik tfisser li għandek an even distribution u meta għandek biex jimxi għat-tieni pass u jiffoka fuq dawk li se jkunu prioritajiet primarji. Ixtaqt l-kummenti wkoll hawnhekk tal-analista Steve Ellul dwar l-aspett tal-ekonomija u kif ħares lejn din is-sena li għadha kemm għaddiet. Ħaġa li rajna f'pajjiżna kien mhux biss pakkett finanzjarju importanti u imponenti wkoll qed nitkellmu fuq 2.8 biljuni li ġew dedikati biex inkunu nistgħu nirribattu l-kriżi ekonomika, imma fuq kollox jiena ngħid id-deċiżjonijiet ittieħdu f'waqthom u b'mod rampanti ħafna. Ġifieri jekk kif kien hemm bżonn dan il-Prim Ministru ħadd deċiżjonijiet li kien hemm bżonn. U naħseb dawn kienu fatturi ewlenin illi waslu biex l-andament ekonomiku fil-pajjiż tagħna u l-ekonomija f'pajjiżna tibqa' għaddejja b'mod relattivament tajjeb speċjalment meta mqabbel ma' ekonomiji oħrajn fl-Ewropa. U wieħed ma jridx jinsa wkoll dak illi għaddejna minnu fi kriżijiet finanzjarji li rajna f'pajjiżna fi snin oħrajn, meta mqabbel ma' dak illi rajna fl-2008 pereżempju, kellna rata tal-qatt illi kważi hija doppju dakinhar ta' dik li hija llum il-ġurnata u naħseb dan huwa riżultat ta' deċiżjonijiet importanti li ħal Prim Ministru Abela, ta' deċiżjonijiet li kienu bla preċedent ukoll, ġifieri ma kellux xi textbook fejn wieħed jista' jara x'jista' jsir f'dawn ċirkostanzi u naħseb li kienu deċiżjonijiet l-iktar ħaġa importanti naħseb li kienu deċiżjonijiet verament f'waqthom.
Ramona, Omar għadu kemm semma dan l-aspett importanti għaliex ħafna drabi naturalment issa jenna daxxur kollha magħluqin ġod il-pandemija, però ħafna drabi ninsew li l-gvern baqa' għaddej b'xogħlijiet oħra li huma importanti, li huma parti minn dak li kien proġettat li jagħmel matul is-snin u ħafna minnhom qed jimpattawna ta' kuljum. Mill-aspett soċjali b'mod partikolari kellna ħafna punti importanti li dal-gvern ittikja fil-lista ta' aspetti li jolqtu lil Maltin u Lawċin u li qed naraw l-effett tagħhom. M'hemmx għalfejn ngħidu n-nefqa waħda rekord fl-aspett soċjali, il-fuq minn biljun 920, però apparti l-ammont ta' flus illi qed ninvestu biex kif qal tajjeb Omar għadha pitata wieħed the ground running fejn imbagħad għandek pajjiżi oħra illi qed jaraw diffiċli illi jaslu f'dak l-istadju għax tant fadallhom x'jaqtfu. Imma jidher li fil-każ tagħna dan l-investiment jisseħħal il-frott. Però apparti minn hekk kien hemm ukoll liġijiet oħra importanti fl-aspett soċjali. Liġi pereżempju dwar il-protezzjoni tat-tfal, dwar liġi ta' divorzju fejn kellek koppji li jridu jistennew 4 snin pereżempju biex ikunu jistgħu japplikaw għad-divorzju da id-dewmien li fuq livell soċjali mhuwiex aċċettabbli. Kemm huma importanti għax għadhom il-lista hija ongoing, ix-xogħol għadu għaddej. Kemm huma importanti dawn l-aspetti anke f'kuntest ta' pandemija li qed ngħixu fiha? Ir-riformi, il-liġijiet li hemm bżonn isiru l-ewwel ħaġa saru diversi riformi f'dak li jirrigwarda ir-rule of law. Il-ħatra tal-ġudikatura, kellna ħatra tal-Prim Imħallef, kellna ħatra ta' l-ewwel avukat ta' stat mara, kellna il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija skont bis-sejħa li ħarġet sejħa l-ewwel darba għadda mill-iskrutinju tal-Public Service Commission imbagħad għadda wkoll mill-iskrutinju tal-Kumitat Parlamentari, kumitat li nħoloq ukoll taħt dan il-Gvern. Kumitat li seta' li kieku rrid anki jipparteċipa fih l-Oppożizzjoni però ddeċidiet li ma tagħtix il-kontribut tagħha. Riformi li ġew imfaħra kitbet il-Kummissarju Ewropew Ursula von der Leyen saħansitra lill-Prim Ministru approvati mill-Kummissjoni Venezia kif ukoll pereżempju Franz Timmermans qal li għandna nservu ta' eżempju għal pajjiżi oħra. Għaliex ngħidu li dan ix-xogħol din ir-riforma saret qasir żmien, qed ngħidu inqas minn sena. Finqas minn sena. Apparti minn hekk, jiġifieri illum hawn xi ħadd pereżempju jiddubita mis-serjetà tal-Kummissarju tal-Pulizija, hawn xi ħadd jiddubita mis-serjetà tal-Prim Imħallef, jiġifieri kollha riformi meħtieġa li taw ir-riżultati. Anki riforma ġifieri Prim Ministru neħħa il-poter minn idu rigwardanti il-ħatra tal-membri tal-ġudikatura, il-ħatra tal-President ta' Malta li issa jeħtieġ li jkun hemm iż-żewġ terzi. Rajna din il-ġimgħa stess, pereżempju, il-ħatra ta' avukati ta' tfal, ta' aktar avukati ta' tfal. Ġifieri taf x'qed tfisser li meta għal min jiena naħdem f'dan il-qasam bħala avukat, nintaqa' ma' ħafna sitwazzjonijiet diffiċli ta' familji fejn ikun hemm it-tfal. Speċjalment sfortunatament kun tixtieq li fejn tidħol il-pika bejn l-om u l-missier u t-tfal jiżżefnu fin-nofs. U hemmhekk ir-rwol tal-avukat ta' tfal huwa importanti ħafna. Il-liġi tad-divorzju, ġaħnet nitkellmu wkoll aspett ieħor li naħdem fih li missu fejn żwieġ ma ħademx, tafx kienu qed jispiċċaw in-nies jiftehmu bejniethom fejn ikun hemm ftehim fejn jgħidu li ta' parsi ilhom aktar minn 4 snin isseparati. U aħna rridu nkunu daqshekk ipokriti kieku jiftehmu bejniethom tgħid għas-saħħa tal-argument rajt imma l-għar fejn ikollok il-piki. Ikollok divorzji li seħħew minħabba sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. In-nisa ġeneralment ikunu l-aktar il-vittmi, però hemm vittmi wkoll irġiel. U rajna r-rata tiżdied matul dan il-perjodu tal-pandemija wkoll, ġifieri. Ir-rata ovvjament għax ikun hemm iktar id-dar, ikun hemm iktar nies id-dar. Jiena nieħu kost però meta jkun hemm rapporti, ma nieħux kost li jiżdiedu tal-każijiet, però għall-inqas ngħid qed isiru rapporti. Għax problematika li naħseb qabel kien hawn il-kultura tradizzjonali Maltija li l-vjolenza domestika hija xi ħaġa li tirrisolva d-dar, meta li l-vjolenza domestika ma tirrisolva qatt ruħ għad-dar, irrapportaw u rrapportaw. Għax nafu kemm kien hemm til
li kien hemm til f'dan il-pajjiż bħal U under-reporting. Under-reporting, ukoll, ġifieri- Hawnhekk tajba waslu dan messaġġ mod speċjali. Fil-domestika violenza, ġifiri, u dan naraw across the board, ġifiri mhux fil-domestika, fil-violenza domestika biss. Ġifiri anke fis-settur li sissa naħdem fih jiena, ħafna midrabi in-nies kienu jibżgħu jitkellmu, però nista' ngħid li anke l-Kummissjoni tirċievi numru kbir ta' elementi anke matul din is-sena mhux relatati biss mal-Covid, jiġifieri l-Kummissjoni kompli għaddejja business as usual bix-xogħol tagħha. U tajjeb li nsemmu għax Ramona semmiet u dejjem nitkellmu fuq dawn l-affarijiet u tajjeb, ir-rule of law hija importanti, però mhix biss jeżisti, jiġifieri hemm affarijiet oħra importanti. U jiena lill-Prim Ministru wkoll wasal biex jifhem il-bżonn li s-settur tad-diżabilità, is-settur tal-inklużjoni jistħoqlu u jimmeritaħ Ministeru għalih. Kienet xi ħaġa importanti, dik xi ħaġa li jiena kontili intambar fuqha li tajjeb għandek segretarju parlamentari, però issa wasal iż-żmien li s-settur tad-diżabilità dak li għamilna tajjeb sar, però issa tissir riforma sħiħa fis-settur tad-diżabilità biex naraw il-persuni b'diżabilità jagħmlu dawk l-affarijiet li semmejt inti f'dawk li ktibt jiena, ġifieri li jgħixu l-ħajja iżjed indipendenti, li jkunu empowered, li jkunu vuċi u li jinstemaw, ma jkunux tokens. Di xi ħaġa li. Però il-fatt li ġie elevat għall-Ministeru, allura wieħed qed jara hemmhekk kemm hija importanti u kemm qed tingħata importanza. Fil-fatt il-Ministru konċernata nsellmilha minnaw l-Onorevoli Ġulja Farrugia bdiet b'enerġija sieħa f'dan is-settur, iltaqet miegħi kellha l-ewwel laqgħa miegħi fil-fatt u qiegħda għaddejja b'numru ta' laqgħat ma' laqdiet. Għalfejn importanti n-numru ta' laqgħat ma' laqdiet għax laqdiet il-persuni b'diżabilità, il-familjari tagħhom huma n-nies li għandhom jigwidaw il-politika tal-gvern. U jien neħdu l-opportunità nsemmu li kemm huwa importanti b'mod partikolari f'dawn iż-żminijiet li min għaddej minn problemi kemm fuq aspett ta' diżabilità, kemm min naħa l-oħra forsi koppji, kemm min forsi għaddej minn ġlied, minn violenza domestika. Illum, mod partikolari fi żmien qed ngħixu fih tal-Covid, hemm l-għajnuna. Tiddejqux titolbu l-għajnuna. Hemm diversi free phones li jistgħu jċemplu, diversi għaqdiet li semma tajjeb Oliver. L-għajnuna qegħdem u n-nies qegħdin hemmhekk lesti li jisimgħukom. Saru wkoll tisħiħ fid-Domestic Violence Unit fih dan il-korp tal-Pulizija tajjeb insemmu. Rrid insemmi għax beda jfakkarni Oliver huwa sinifikanti li sena mill-ħatra ta' Roberta Bela taf kif għattaħħa waħda miż-żjarat li kellu Roberta Bela ftit ilu, xi ftit ġimgħat ilu, Roberta Bela għatta ġurnata ma' Naomi Paċ Kazan li hija persuna li għandha diżabilità. U dik kienet stidnitu sabiex imur l-iskola tagħha, sabiex jara l-iskola tagħha. Illu proprju mar l-iskola tagħha. U dan naħseb turi s-sempliċità tal-Prim Ministru u xandu għal-qalbu. Rrid insemmi riform oħra għax l-ewwel bdejna nitkellmu fuq il-liġi ta' divorz u għatajjeb li insemmu li bħalissa tiġi diskuss propju t-tieni qari tal-liġi għal-rappreżentanza tal-ugwaljanza. Li jkun l-inqas rappreżentat li milli jidher ser ikun hemm qbil bejn iż-żewġ naħat. U allura l-elezzjoni li jmiss probabbilment dan il-mekkaniżmu ħajibda jaħdem, probabbilment ħajaħdem fl-intir tiegħu jiġifieri u ħajkun użat għalissa min-nisa. Jiena nħares il-qudiem fejn ma jibqax jiġi użat fl-intir tiegħu u laqas min-nisa biss. Jalla jkollna sitwazzjoni bil-kontra fejn tibda tintuża l-irġiel, mhux hekk? Jiena ngħid jalla qas ikun hemm bżonn nużaw. Jalla qas ikun hemm bżonn nużaw. Jiġifieri din jiena naħseb dan huwa l-ewwel pass, jiena nħares ukoll il-qudiem fejn pereżempju ikonna Ministru tal-Ekonomija li hija persuna b'diżabilità. Jiena nħobb nara wkoll il-persuni b'diżabilità fejn mhux jitkellmu fuq diżabilità biss, imma jitkellmu fuq aspetti ta' teknoloġija, ekonomija. L-hemmhekk irridu nieħdu il-pajjiż fl-opinjoni tiegħi. Inti espert iktar minni, jiena ix-xewqa tiegħi li ġieli tkellimta mal-Prim Ministru u naħseb on the same wavelength ħafna fuq dan l-aspett u għalhemm irridu naspiraw. Ixtaqt nieħu il-kummenti hawnhekk dwar il-qasam soċjali li għamilna ċenna li hemm ħafna b'lista twila nippruvaw naraw kif ninkludu kollox. Però xtaqt nieħu l-kummenti ta' Remenda Grek, id-Direttorat Kura Alternattiva propju dwar il-qasam soċjali.
2020 kienet żgur sena importanti ħafna fejn minkejja l-isfidi li affaċċjajna, però rajna investiment u avvanz kbir fil-qasam soċjali. Primarjament fejn tidħol il-liġi tal-protezzjoni tal-minuri, fejn wara snin ta' diskussjoni, snin ta' ħsieb, fl-aħħar fl-2020 verament inkitbet l-istorja u għall-ewwel darba ġiet approvata mill-Parlament ta' Malta il-liġi tal-protezzjoni tal-minuri illi ser tkun qed tagħti qafas legali strutturat lil ħaddiema soċjali hekk kif jaħdmu fil-kamp tal-protezzjoni tal-minuri. Għall-ewwel darba rajna l-importanza li qed tingħata l-adozzjonijiet lokali u għal dan il-għan ġie saħansitra allokat fond fejn ser ikun qegħdu jittieħdu massimu ta' 1,000 euro għal kull minuri illi jiġi adottat minn Malta. Fejn jidħlu mbagħad il-vittmi tal-vjolenza domestika sar avvanz kbir bla preċedent f'sena waħda biss fl-2020 fejn rajna illi kull vittma b'mod immedjat illi ser tfittex l-għajnuna dak il-ħin ser tiġi offruta assistenza legali b'xejn mingħajr il-ħtieġa ta' means testing. U l-istess vittmi qegħdin ikunu wkoll offruti l-għajnuna permezz ta' sussidju tal-kera. Fejn jidħlu mbagħad il-vittmi tal-vjolenza domestika sar avvanz kbir bla preċedent f'sena waħda biss fl-2020 fejn rajna illi kull vittma b'mod immedjat illi ser tfittex l-għajnuna dak il-ħin ser tiġi offruta assistenza legali b'xejn mingħajr il-ħtieġa ta' means testing. U l-istess vittmi qegħdin ikunu wkoll offruti l-għajnuna permezz ta' sussidju tal-kera. Sabiex ukoll inkomplu niġġieldu il-ġlieda kontra il-faqar, sar it-tqassim ta' madwar 20,000 kaxxa tal-ikel lil familji vulnerabbli u twessat saħansitra il-faxxa ta' nies illi ser ikunu wkoll jistgħu jibbenefikaw mill-in-work benefit. Sinjuri, wasalna fit-tmiem, minn hawn tiegħi kollna panel ieħor imma sinjuri li għandna hawnhekk xtaqt li nieħu l-kummenti konklusivi tagħhom. Ma nistax insaqsikom x'inhu ġej fix-xhur li ġejjin għaliex hija kaxxa magħluqa għal kulħadd. Naħseb hija $1,000,000 question meta u kif se noħorġu minn din il-pandemija, però ninsabu fi triq it-tajba. Meta wieħed ħares anke lejn mill-aspett ta' saħħa ma nix ħin nidħlu fih se nkunu qed niddiskutu għall-panel li jmiss, meta wieħed jara ir-riżultati li qed naraw immedjati f'dak li għandu x'jaqsam mal-vaċċin li ġie Malta qabel pajjiżi oħra, ġifieri jidher li ninsabu fi triq it-tajba u Malta qed tisserva wkoll bħala mudell. X'tixtiequ taraw però fis-sena li ġejja taħt it-tmexxija ta' Roberta Bella issa li għandna sena esperjenza ta' Robert Fitzmoon tal-Partit Laburista, Robert Fitzmoon tal-pajjiż. Kien Roberta Bella stess li fassal il-pjan tiegħu għal quddiem u COVID u mhux COVID dan il-pjan jibqa' għaddej. Jew ħaġa bil-COVID għandna xi nkunu pożittivi għax kull vaċċin li qed jingħata jfisser li ninsabu iktar tarġa' iktar pass iktar viċin milli din il-marda nħalluha warajna. Ġo għandna xi nħossuna pożittivi anke issa bl-approvazzjoni u l-wasla tal-vaċċin liħor ukoll ta' żewġ vaċċini differenti. Imma Roberta Bella mill-ewwel ftit ġimgħa tiegħu fassal it-triq il quddiem il-prijoritajiet għal dan il-pajjiż għal snin li ġejjin sal-2050 li tfisser governanza tajba, ekonomija aktar b'saħħitha, edukazzjoni b'saħħitha sabiex imbagħad inkomplu wkoll insaħħu l-edukazzjoni, infrastruttura b'saħħitha u li nkunu carbon neutral sal-2050 b'intervalli targets ta' intervalli ta' 10 snin. Propju wkoll din is-sena bdiet il-ban mill-importazzjoni ta' single-use plastic, is-sena d-dieħla ma jinbiex lanqas. Ġi prioritajiet hemmhekk qegħdin il-pjan ta' Robert Bella huwa ċar, inlestu l-manifest elettorali
Għax dak Li kien għaddej b'ritmu maġġel. għax dak kien u aħna b'differenzi ta' gvernijiet preċedenti in-nies ikunu jafu fiex wasalna kemm wettaqna kemm mill-implementazzjoni tal-budget għax jiġi ppubblikat kif ukoll mill-manifest elettorali għax propju hemm sistemi li ġew il-xudjati mill-ewwel sabiex il-poplu hemm barra jkun jaf x'qed jitwettaq u fejn mhux qed jitwettaq il-għala xi problemi inqalgħu. Ġiel pjan huwa ċar u d-destinazzjoni jiena nemmen li kollha flimkien naslu. Grazzi ħafna Ramona, Omar. Nistgħu nitkellmu fuq pjan għax il-pajjiż miexi. Jekk aħna maħniex waqfin ġo prattikament id-dar għal l-Ingilterra li sal-14 ta' frar żgur ma jafux se jiġri, maħniex ikkonfinati b'limitazzjonijiet, aħna nistgħu nimxu l-qudiem, nistgħu nħarsu l-qudiem li dak il-pjan li qed jiġi stabbilit u li fl-2020 fil-bidu tiegħu kienet il-viżjoni titwettaq. Dak li naħseb qed inħarsu huwa li l-ekonomija tibqa' tikber, illi ma nħarsux biss imma minn aspett kapitalist, nħarsu mill-aspett soċjali. Għaliex għax pajjiżna dejjem kien il-bennina tiegħu hija l-element soċjali. Idu nħarsu illi id-distak illi aħna naraw f'ċerta postijiet bej il-fqir u dak li huwa il-middle jew anki l-upper class tibqa' li jkun hemm il-gap dejjem jonqos, li nħarsu lej nies li huma l-iktar vulnerabbli, illi nħarsu illi l-ekonomija tagħna tibqa' vibranti, tistimola, tibqa' tiġbed l-investiment, però anki tinċentiva il dak l-investitur lokali illi jibqa' jikompli jagħti ġewwa l-ekonomija tagħna. Li jkollna kuxjenza kif qegħdin nikkontrollaw kuxjenza ruħ soċjali fejn tidħol l-iżvilupp ta' proprjetà, l-iżvilupp tal-ambjent tagħna, l-iżvilupp ta' sostenibilità, l-iżvilupp tal-infrastruttura. Naħseb da kollu f'daqqa jista' jarana mixjin il-qudiem. Grazzi Omar. Oliver. Jiena nawgura lill-Prim Ministru li jibqa' jieħu deċiżjonijiet deċiżivi u li jkun reżiljanti kif kien. Għax dan, meta nawgura lill-Prim Ministru, qed nawgura lill-poplu Malti. Għax id-deċiżjonijiet tajbin jew ħżiena li jieħu l-Prim Ministru se jaffettwaw lilna ċittadini hemm barra. U għalhekk nawgura li jibqa' jieħu deċiżjonijiet tajbin biex pajjiżna joħroġ b'saħħtu minn il-pandemija. Grazzi ħafna Sinjuri, jiena xtaqt li intemm din l-ewwel parti qabel ma niltaqgħu mal-panel li jmiss bil-kummenti ta' Daniel Mikalle propju dwar dak li seħ sena ilu, ġifieri allura l-elezzjoni ta' tmexxija tal-Partit Laburista u s-sitwazzjoni illi ninsabu fiha llum u l-effett illi ħallit il-tmexxija ta' Roberta Bella fuq il-pajjiż. Kien żmien partikolari u elezzjoni partikolari wkoll għax ma kienx elezzjoni li qed teleġi mexxej ta' partit biss, ma kienet qed teleġi wkoll awtomatikament il-Prim Ministru tal-pajjiż. Bla dubju li kien żmien challenging ħafna, ma naħseb li kien żmien li fih ħareġ kemm hu b'saħħtu dan il-partit u kemm hu b'saħħtu fl-organizzazzjoni tiegħu, fl-istrutturi tiegħu u l-attivisti tiegħu. Nistgħu ngħidu li f'perjodu anke politikament diffiċli u fix-xhur ukoll tal-miliet, jiġri anke logistically hemmhekk kellna sfidi ferm aktar mis-soltu. F'perjodu ridott ħafna il-Partit Laburista għamel elezzjoni għat-tmexxija tiegħu nistgħu ngħidu li hija xempju ta' best practice fejn għandu x'jaqsam elezzjoni ta' mexxej ta' partit anke meta wieħed jiftakar elezzjonijiet simili kif tmexxew f'pajjiżna. Il-Ministru ħatar il-kabinett tiegħu u minn hemmhekk beda bil-proċess ta' bidliet u riformi kemm fil-partit u kif ukoll fuq livell nazzjonali, ovvjament f'sena li kienet karatterizzata fost oħrajn bil-pandemija li hemmhekk imbagħad il-Prim Ministru ħarġu l-abiltajiet tiegħu li wieħed ukoll ibaħħar mhux biss fil-Bnazzi iżda anke fil-Malta. OSS, sejl fuq prodotti varji. Issa huwa ċans. Tħallux għall-aħħar. Ejjew żuruna fix-showroom tagħna. ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta. Jew 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżwar Street, il-Marsa.
Zero says bye. Are you sleepy? Need a bed? Perfect comfort straight ahead. Komplement ta' serata tajba, edin nissegu l-program Sena Deċiżiva, program speċjali fejn batulu edin nanalizzaw l-ewwel sena ta' tmexxija ta' Roberta Bela, l-effett li ħallit dina t-tmexxija fuq il-pajjiż u naturalment meta wieħed jikkunsidra iż-żminijiet diffiċli qegħdin ngħixu fiha, il-COVID, il-pandemija, kif affettwat il-tmexxija ta' dan il-pajjiż, kif affettwat lilna kollha kemm aħna bħala individwi u kif qed taffettwa l-ħajja tagħna ta' kuljum u nħarsu l-qudiem lejn żminijiet isbaħ minn dawk li qed ngħixu llum u jidher li anke kif tkellimna ma' l-ewwel panel ninsabu fi triq it-tajba. L-inqas meta mqabblin ma' pajjiżi oħra u kif qed jittekiljaw kif qed ħarsu lejn din il-pandemija, Malta forsi għandha daqsxejn iktar punti u ta' min wieħed ifaħħar. Bħalma fil-fatt ġiet imfaħħara minn diversi pajjiżi, minn diversi entitajiet propju għall-ħidma li qed tagħmel. Nieħu pjaċir nilqa' fostna t-tieni panel għandi ħdejja lil Naomi Kakija, Chris Bonnet u Reno Buġejja. Nieħu pjaċir sinjuri li grazzi għal dan il-programm qed nerġa' niltaqa' ftit magħkom kon ilna ftit ta' żmien ma niltaqgħu u qed nieħu pjaċir li għall-ħin li ġej se nkunu qegħdin niddiskutu propju it-tmexxija ta' Roberta Bela. Li ma tmexxija kienet imsejsa fuq 5 punti, 5 pilastri illi iddikjara mill-bidu Roberta Bela li huma l-viżjoni tiegħu, ġifieri governanza tajba, tkabbir ekonomiku, edukazzjoni, l-ekonomija b'saħħitha fit-tul, titjib l-infrastruttura u mill-aspett ta' ambjent xi ħaġa xtaqt li nitkellmu wkoll dwarha li l-pajjiż ikun carbon neutral sas-sena 2050. Jidher li hija viżjoni il-bogħod, però ħafna xogħol xisir, hemm ħafna xogħol xi twettaq biex ikollna din il-bidla drastika. Però issa wara sena isu drajna li wara sena ta' tmexxija ta' kull Prim Ministru, ta' kull President fil-pajjiżi differenti wieħed jibda janalizza li xkun għaddejt il-running in jgħidulha mhux hekk tiegħek u allura wieħed ikun jista' jibda janalizza u jixtar il-ħidma illi jkun għamel dak il-leader fil-pajjiż rispettiv. Fil-Kastana, Roberta Bela, kif tħarsu lejn din is-sena, ħanibda bik, din is-sena ta' tmexxija ta' Roberta Bela ibbażat fuq din il-viżjoni tiegħu u dak li twettaq din is-sena. Roberta Bela li bla dubju kellu baptism of fire, kellu sena li ma kienet faċli xejn. Xi kultant għandna tendenza li naħseb nanalizzaw l-affarijiet jew kollox iswed jew kollox abjad, jew kollox ġenna tal-art jew inkella diżastru totali. Però fil-verità naħseb l-ispirtu li nażel nanalizza din is-sena hi li naħu pass lura u nara naqra x'kienu l-elementi pożittivi u l-elementi li kienu iktar challenging u naħseb jekk nkunu onesti magħna nfusna kienet sena illi bl-isfidi kollha li ġabet magħha illum wara 12-il xahar ta' tmexxija ta' Roberta Bela naħseb nistgħu niġu hawnhekk biċċna minn quddiem. Naħseb illi l-fiduċja li l-poplu Malti għadu juri fil-Partit Laburista u fit-tmexxija ta' Roberta Bela titkellem waħedha kienet sena fejn il-koll flimkien għaddejna minn żminijiet ta' inċertezzi illi ħadd ovvjament ma seta' jobsor u wieħed ukoll irid iqis illi apparti l-pandemija naħseb il-bidu ta' tmexxija ta' Roberta Bela kienet fi żmien ukoll fejn konna għaddejjin minn perjodu ta' turbulenza politika wkoll. Ġifieri dak iż-żmien kellna bżonn il xi ħadd illi jidħol, illi jieħu ċerta deċiżjonijiet kritiċi bit-timing li kien importanti ħafna, deċiżjonijiet illi naħseb la għal Roberta Bela bħala individwu laqas bħala politiku ma kienu faċli, però kienu neċessarji u mnalla li sa frattant ħadd ma seta' jobsor li ftit tax-xhur wara konna ħanaffaċċjaw pandemija. Ġifieri kienet importanti ħafna li l-ewwel ftit ġimgħat jasserta ruħu Roberta Bela bħala il-mexxej ta' pajjiżna bid-deċiżjonijiet kollha li kellhom jittieħdu fi żmien fejn konna għaddejjin naħseb kollettivament minn ħafna
forsi di għaw frustrazzjoni nazzjonali li kellna dak iż-żmien, ġifieri ma ninsewx li qabel il-pandemija wkoll kellna ċerta challenges oħra li kellna naffaċċjaw u naħseb li hemmhekk Roberta Bela għamel biċċa xogħol tajba ħafna biex stajna mbagħad ninnavigaw l-isfidi li ġew wara dak iż-żmien. Ekku, grazzi Naomi. Chris, kif tħares li din is-sena li għaddiet? Nisraqlek frażi li għamilt inti użajt il-kelma running in. Fil-verità, Roberta Bela ma kellux running in, li kellu running in probabilment kienet kun daqxej iktar faċli l-ewwel sena tiegħu, propju maħabba l-fatt li kif semmet ħafna Naomi li Roberta Bela sar Prim Ministru f'perjodu politikament diffiċli f'pajjiżna. Dak il-perjodu ovvjament ġab tellieqa ġo partit illi ovvjament kull meta jkollok elezzjoni xi ftit jew wisq ħad toħloq ċertu element ta' skumdità. U eżatt kif beda u beda jasserixxi ruħu ġiet il-pandemija illi kkomplikat mhux bil-ftit l-idejat illi kellu Roberta Bela. Jiena minix sorpriż illi wara din is-sena nistgħu nitkellmu b'mod pożittiv fuq meta tabel il-miżien fuq kif kienet l-ewwel sena ta' Prim Ministru Roberta Bela. Jiena Roberta Bela kont nafu bħala avukat il-qorti, allura kont diġà naf x'karattru għandu. U ma kellix dubju illi no matter what you throw at him, kien ħajibqa' kalmu jieħu deċiżjonijiet illi kien hemm bżonn jieħu xi ħaġa li din is-sena partikolarment ħanibqa' niftakar kienet din ma kienx sena normali. Kienet sena fej uħanuża kliem propju tal-Prim Ministru fej irrid jinħoloq il-bilanċ bej lives u livelihood li huma żewġ affarijiet konnessi però separati fl-istess ħin. Kien hemm momenti diffiċli immens, nista' nimmaġina kemm kellu momenti diffiċli waħdu fl-uffiċċju ta' Kastilja fej irid jieħu deċiżjonijiet illi jistgħu jew jeffettwaw il-ħajja tal-Maltin jew jistgħu jeffettwaw lejxin tal-Maltin. U naħseb meta tara dak kollu li sar fl-aħħar sena, x'tajjeb li ngħidu vera kellna pandemija, però jekk tara x-xogħol kollu li sar fl-aħħar sena ma tistax ma tikkonkludix illi jekk kellek tagħmel test, Roberta Bela l-ewwel sena tiegħu bħala Prim Ministru għadda with flying colours. Tal-istess fejn Marino inti? Naqbel ma l-argumenti kollha li saru, ġifieri l-aġġettivi li għandek hawnhekk fil-panorama kollha jqogħdulu, kollha tajbin, kollha jirrappreżentaw ċerti fatti. Jien għalija ċertifikat importanti ta' Roberta Bela huwa li żamm it-tranquillità minkejja perjodu turbulanti li kellna qabel ħalħatra u qabel ġie elettu. Il-problema li żamm it-tranquillità kienet importanti għaliex tnissel fiduċja, tnissel l-aspettattivi li ħajja tista' tibqa' għaddejja u għamel bidliet importanti. Għalija l-aktar bidliet importanti u ma nemmenx li dawn kienu biss ġejjin għaliex kien hemm il-Kummissjoni Venezja huma l-bidliet li saru ftit li hija governanza u fl-istrutturi kostituzzjonali tagħna. Naħseb dawk kienu bidliet importanti ħafna. Jiena kikolli nispiċċa fuq in-nota li spiċċa bija Chris, jiena ntih 9 out of 10. Tajli 10 out of 10, li ma nagħtix 10 out of 10 jiena nżomm daqsxejn idejja. Ġifieri jiena nemmen li wara ruħu f'mamudija tad-dem illi kapaċi immexxi u kapaċi jidderiġi. Issa ikun hemm xi affarijiet li jistgħu jsiru b'mod differenti u dejjem ikun hemm. Dak il-1 out of 10 kont se nsaqsik jiena fejn ħankunu nesidu jkolli nagħti parir, ngħid il-Prim Ministru għandu jkun iktar Prim Ministru. Ġifieri jekk għandu messaġġ tal-aħħar tas-sena jew messaġġ tal-miliet whatever. U diskors ta' Prim Ministru għandu jkun diskors ta' Prim Ministru m'hemmx għalfejn batti bekki bla bżonn politiċi għaliex dawka hemm posthom f'nijiet oħrajn. Ġifieri dawka jien personalment li jurtawni ftit ħalli npoġġu hekk. Jista' jkun ukoll li f'ċerti mumenti ta' diskorsi tiegħu jinstema' b'ton aggressiv. Mhux dejjem din toħroġ imma kultant tinstema' b'ton aggressiv. U dik naħseb li hija marka ħażina għaliex niftakru li l-Prim Ministru ta' qablu
mhux ħan iddiskutu Joseph Muscat u mhux ħan nipparagunaw xi paraguni odjużi. Kellu il-gift illi jagħmel diskorsi b'nofxajta u jasal bil-messaġġ, il-messaġġ jasal xorta waħda. Jien naħseb dawk huma l-aktar argumenti importanti, ma nikkritikax is-sustanza, nikkritika l-istil aktar mill-sustanza. Is-sustanza m'hemmx problema li ma narax problemi serji fija, però hemm momenti fejn tista' tkun iktar fil-waqt li tgħajjat għall-laqda titturi wkoll il-laqda nazzjonali tiġi wkoll min naħa tiegħek li tagħmel passi li hemm bżonn biex ikun hemm laqda nazzjonali. Naħseb dawk huma l-iktar affarijiet importanti. Xi ħaġa li qed iddejjaqni f'din leġislatura ħa ngħidha ċara u tonda u ma rridx nirrifletti fuq in-nies li ntażlu għax kollha għandhom il-kompetenzi tagħhom u li qed nirrendu parlament li mhuwiex rappreżentant tal-poplu. Jiena wieħed minn dawk li nemmen illi l-pajjiż għandu bżonn jagħmel l-emenda kostituzzjonali biex il-gvern ikollu l-poter li jkollu t-teknokratiċi fil-gabinett. Jiena favur teknokratiċi. Tara xi ratio partikolari imma across the board. Qed ikollna ħafna miġġiex naħat kienet f'tal-Kamra, imma kienet iktar minn naħat tal-Gvern. Qed ikollna membri parlamentari qed jiġu co-opted. Il-liġi tippermettih dan, m'hemm l-ebda ksur ta' liġi, imma dik tista' tkun perikoluża għaliex nirriduċu l-Parlament li ma jkunx ir-rappreżentant tal-poplu. Dan li qed ngħid ma rridx nirrifletti fuq in-nies li ntażlu, kollha nies kompetenti, però dik għaddejjaqni ftit u dik tagħti marka l-isfel lill-governanza għax il-Parlament huwa tal-poplu u mhux tal-gvern. Kif naħseb dik hija riflessjoni xtaqt. Interessanti. Rino, semmejt ir-riformi kostituzzjonali u fil-fatt xtaqt li nieħu dana il-komment ta' Glenn Mikallef ħalli kif nidu l-komment ikunu nistgħu naqbdu fuq dan l-aspett u diversi aspetti oħra, diversi riformi oħra importanti. Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela għamel riformi li f'dawn l-aħħar snin f'pajjiżna ma konniex rajna bħalhom, jiġifieri riformi kostituzzjonali, emendi kostituzzjonali dwar ħatriet, fosthom il-ħatriet fil-ġudikatura, il-mod kif jinħatar il-President, il-mod kif jinħatar il-Prim Imħallef, it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet, jiġifieri l-istituzzjonijiet bħal Kummissjoni Permanenti kontra Korruzzjoni, it-tisħiħ ta' istituzzjonijiet bħal huma il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika u l-Uffiċini tal-Awditur Ġenerali u tal-Ombudsman li bihom ovvjament ir-reputazzjoni ta' pajjiżna komplet tissaħħaħ barra minn xtuta primarjament. Ta' kien Glenn Mikallef il-kap ta' segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru għamel aċċenna riformi, diversi riformi li seħħew, se nkunu qegħdin niddiskutu propju dwar dan, diversi riformi li seħħew f'qasir żmien. U liema riformi kienu importanti ħafna, smajna matul dan l-aħħar sena dwar il-famuż Venice Commission, il-Manival, daw kollha affarijiet li ingħataw importanza, ingħataw priorità għal pajjiż. U jkolli ngħid li f'sena rajna ħafna emendi, ħafna xogħol li ġie mfaħħar ukoll mill-Komissjoni innifisha. U xtaqt nieħu il-kummenti tagħkom Naomi propju dwar dan l-aspett. Ġifieri minkejja il-problema tal-COVID, minkejja dan kollu li għaddejna tul dawn l-aħħar 10 xhur tista' tgħid, ix-xogħol tal-Gvern baqa' għaddej. Business as usual il-kolli ngħid ċertu aspetti anke f'dawn ir-riformi ħaffef ħafna l-pass. Dina kienet waħda mill-prioritajiet ta' Roberta Bela naħseb mill-bidunet, kien ċar ħafna fil-kampanja tiegħu għal-ħatra ta' mexxej tal-Partit Laburista u ma ħelix ħin illi jibda naħseb hit the ground running u jibda jimplementa dawn ir-riformi li kienu tant neċessari biex isem pajjiżna jibqa' b'saħħtu jibqa' fuq jibqgħu r-rota fl-aħħar mill-aħħar tibqa' dur rota ekonomika li kienet kruċjali f'din is-sena iktar minn snin oħra. Però jekk wieħed ikun jaf li Roberta Bela jkun jaf il-karattru tiegħu semmija wkoll Chris, ma jkun sorpriż xejn b'dan l-atteġġjament. Ġifieri jiena kull darba li ltqajt ma' Roberta Bela u kelli l-okkażjoni li nitkellem miegħu ndiskuti miegħu dejjem tani l-impressjoni ta' bniedem illi ħajisma' dak illi għandek xi tajt, ħajjanalizza il-problema illi qed titkellem miegħu dwarha u mill-ewwel ejja ħansibu soluzzjoni. Huwa dak it-tip ta' bniedem u ma kont sorpriża xejn li dit-tip ta' atteġġjament huwa rifless bil-mod ukoll kif kien qed imexxi lil pajjiżna fl-aħħar sena. Chris.
Diversi riformi li forsi inti aktar minna kollha tiltaqa' magħhom ta' kuljum, forsi fil-ħidma tiegħek, li ma' riformi kienu pjuttost partikolari u se jħallu l-effett tagħhom bħala avukat li kelli ovvjament semmejna elementi kostituzzjonali. Però naħseb minn dawn elementi kostituzzjonali naħseb l-iktar waħda illi jien bħala avukat ħassejt li kien hemm bżonn biex ikonna vera separazzjoni tal-poteri f'dal pajjiż kienet dwar il-ħatra tal-ġudikanti. Issa għandna sistema fl-aħħar fej il-ġudikanti sa jinħatru mill-ġudikatura stess li hija xi ħaġa li kienet riforma importantissima, parti riformi l-oħra smajna li l-Glenn Mikallef isemmi l-ola karigi tal-pajjiż li issa ħajbdew jinħatru b'żewġ terzi tal-Kamra, kien hemm numru minnhom daw. U jien ma ħares li għabbis fl-isfond ta' dak illi kienet jiġri mill-Kummissjoni Venezia u da ma nħares li propju dak illi pajjiż modern, demokratiku irrid juri barra minn xtutna u naħseb kienu mossi koraġġużi, speċjalment kien hemm riformi partikolari f'din ir-riforma stess, kellek ħafna ħatriet illi kienu l-prerogattiva tal-Prim Ministru, illi Robert Abela fl-ewwel sena tiegħu flok qatt jippunta saqa iddeċieda mhux problema. Mhux problema, nibdew morru l-kabinett, ikun hemm deċiżjoni kollettiva fuqhom daw, imma ma jkunux biss prerogattiva tal-Prim Ministru. Ġifieri kienu riformi li kien wasal żmienhom jiena kont l-Università issa kemm għadda żmien kważi 20 sena ilu. Għaddew iż-żmien. U kienu diskussjonijiet illi fil-passat dejjem kellna. U dejjem kien hemm ammissjoni minn kulħadd rispettivament mill kull politiku li kien hemm bżonn isiru. Però fl-aħħar mill-aħħar Robert Abela minnhom. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li naħseb illi għandha tingħata pis fuq dak illi pis pożittiv jiġifieri fuq dak illi sar din is-sena minkejja li kif qatt tkellimna għal numru ta' snin fuq il-bżonn tas-separazzjoni tal-poteri distinta f'dan il-pajjiż saru propju fl-ewwel sena tal-Prim Ministru Robert Abela. Osservazzjoni fuq għal Chris, sebba li l-ħatra tal-imħalfin ħatra importanti, però naħseb li iktar ħatra definittiva li għamlet differenza fil-pajis u reġet li trott il-kredibilità hija l-għażla tal-Kummissarju, l-proċess li sar biex intażel il-Kummissarju tal-Pulizija. Naħseb dak kien passi l-qudiem immens. Issa n-nies jibqgħu jista' jkollok nies xettiċi, imma jiena min irid ikun raġonevoli jaf li l-Pulizija taġixxi fuq il-provi u mhux fuq il-konġenturi u naħseb li mixi f'direzzjoni tajba. X'inhu l-effett li qed tara tal-ħatra ġdida? Jiena naħseb li effett huwa pożittiv u jitħadded bih kulħadd ma nafx fejn qed niċċaru miżejjed ifieri. Hemm xi ħaġa oħra li aħna spess insemmu l-bilanċ li rid joħloq bejn l-ekonomija u s-saħħa. Kellu kwistjoni oħra ta' bilanċ serju ħafna u ġabitlu kritika u ġabitlu tifħir. Il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Kwistjoni tal-immigrazzjoni kien kwistjoni importanti ħafna u għadha importanti u ħatibqa' importanti fuq l-aġenda tagħna. U naħseb li prova jsib bilanċ mingħajr ma jkun populista żejjed iżda fl-istess ħin ħares ukoll l-interess nazzjonali. Jiena naħseb li hemmhekk aġixxa kien hemm momenti li ġabitlu kritika din u forsi kritika kienet ġustifikata wkoll, iżda b'xi mod rid iwassal messaġġ u naħseb dak il-messaġġ beda jasal. Din il-kooperazzjoni mal-Libja li żammet mhux biss mal-Libja, manka man-naħa Ewropea, ġifieri man-naħa Ewropea kien hemm beda jiċċaqalqu l-affarijiet. Xi ftit jew ma jimxux malajn l-affarijiet fl-Ewropa nafuhom. Però anke l-għażla tas-segretarju privat tiegħu da Glenn hija mossa interessanti ħafna. Glenn ġej mill-istituzzjonijiet Ewropej prattikament, ġifieri jaf il-politika Ewropea. U hemmhekk naħseb għamel għażla Prim Ministru kalkulata ħafna illi jrid ikun is-siġġu tal-poter tiegħu jkun viċin is-siġġu tal-Ewropa wkoll. Ġifieri naħseb illi anke dik hija għażla importanti. Se nitkellmu fil-fatt dwar dan l-aspett ta' mod partikolari l-fondi, l-ekonomija u l-fondi Ewropej, liema fondi kienu rekord għal din is-sena, però se nkunu qed nitkellmu dwar dan minn hawn ftit ieħor wara din il-waqfa qasira ta' pariri kummerċjali.
Ta' kuljum niġu f'kuntatt ma' bosta oġġetti li ħamġunna jdejna. Għalhekk huwa importanti naħslu jdejna regolarment biex noqtlu l-mikrobi. Li torok idejk bis-sapun u l-ilma huwa wieħed mill-modi l-aktar effettiv biex twaqqaf l-imxija tal-COVID-19. Għalhekk ħossib taħsel idejk għal aktar minn 20 sekonda waqt li tkanta Happy Birthday darbtejn. Tkun fejn tkun, huwa importanti li żomm idejk indaf. Allura ħossib biex taħsilhom tajjeb u regolarment. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Nilqakom lura dan il-programm speċjali s-sena deċiżiva fejn matula flimkien mal-panel qegħdin nanalizzaw nixtarru daqsxejn ix-xogħol li għamel Robert Abela fit-tmum tal-pajjiż. Semmejna aktar kmieni l-aspett Ewropew, il-finanzi u l-fondi Ewropej din is-sena kienu wkoll qed jiġu diskussi għas sempliċi raġuni li għandna 2.27 biljun euro għal Malta hija l-akbar allokazzjoni finanzjarja li qatt irċevit Malta sa minn meta seħibna fl-Unjoni Ewropea. Diversi investimenti fosthom dak ambjentali fil-Port il-Kbir biex jitnaqsu drastikament l-emissjonijiet, wieħed hawnhekk irid jagħmel aċċenn għal fatt li f'dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent hemm ħafna x'isir u jidher li dan il-gvern qed jagħti priorità l-ambjent kif semmejna aktar kmieni wkoll waħda mill-viżjonijiet ta' Robert Abela hija illi nkunu carbon neutral sas-sena 2050. Kemm kienu importanti Naomi dawn il-fondi meta wieħed iqis is-sitwazzjoni li qegħdin fiha u allura li nibqgħu għaddejjin bir-ritmu li konna drajna fil-waqt li ma ninsewx li għaddejjin minn pandemija u dan il-bilanċ. Huwa tajjeb li nifhmu kemm huma importanza u ta' sosten dawn it-tip ta' fondi għal numru ta' proġetti li hawn għaddejjin bħalissa. Ġifieri jiena ndi naqra bajjiż għaliex huwa settur li naħdem fih u nifhem eżattament l-ewwel ħaġa l-ammont ta' proċeduri u kontabilta li jkun hemm biex wieħed ikollu l-fondi u wieħed jagħmel użu mill-fondi. Però u inti semmejt tajjeb l-infrastruttura. L-infrastruttura ta' pajjiżna aħna xi kultant nibdew ngħidu t-toroq li din naraw il-flyovers, però l-ammont ta' proġetti infrastrutturali li jkun hemm across the board li nisiru kellna eżempju ċar, pereżempju fil-budget lista ta' proġetti ma tispiċċa qatt proġett wara l-ieħor illi ħafna minnhom ma jkunux possibbli li kieku ma jkollokx is-sosten tal-fondi Ewropej. U inti semmejt tajjeb ukoll l-ambjent. L-ambjent jiena ħadd pjaċir ukoll nara l-importanza li qegħdin nagħtu l-iżvilupp sostenibbli. Ġifieri m'għandix dubju li taħt it-tmexxija taħt il-kappa ta' Mirjam Dalli dan is-settur ħankun qegħdin naraw jingħata l-importanza li jixraqlu. Fuq naħa l-oħra wkoll għandek l-enerġija żagħżugħa ta' Aron Farrugia li naħseb kien qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna wkoll. Għaliex aħna meta ngħidu żvilupp u infrastruttura dan m'għandux ikun għaskapitu tal-ambjent naturali tagħna, naf li dan huwa punt li huwa għall-qalb ħafna u ħafna Maltin, forsi huwa punt li fis-snin li għaddew żgarrajna naqra fih u rridu nammettu u huwa importanti ħafna li nżommu dak il-bilanċ għaliex jekk mhux ħanibdew naġixxu b'dan il-mod illum ħajkunu qegħdin jisħtuna ġenerazzjonijiet ta' warajna. U dik hija xi ħaġa li vera apprezzajt kemm fit-tmexxija ta' Robert Abela li mill-bidunet kien qed isemmi li kienet ħadd tkun waħda mill-prijoritajiet tiegħu u anke f'għażliet li kien qed jagħmel fil-kabinett biex din il-viżjoni attwalment issir realtà. Naħseb li kienet xi ħaġa għaqlija ħafna u li diġà qegħdin naraw iċ-ċaqliq li kien hemm bżonn f'dan is-settur. Naomi, ħafna drabi ntażammu l-fondi tal-EU awtomatikament immorru għal proġetti kbar tal-pajjiż, però tajjeb wieħed jgħid li hemm ħafna żgħażagħ, ħafna NGOs li jibbenefikaw kontinwament
minn diversi fondi anke biex ikunu jistgħu jibdew in-negozju tagħhom, anke biex proġett li kien immaġinarju fuq biċċa karta jkun jistgħu wettqu. U dan matul din is-sena kompla dej u kien hemm ħafna applikazzjonijiet ta' żgħażagħ li Iva, ħafna intrapriżi żgħar, intrapriżi medji, tagħmel differenza kbira għaliex dak li jkun l-ewwel ħaġa jkollu a better playing field minn fejn tibda. Ġifieri faċli fid-dawn iż-żminijiet li wieħed jaqta' qalbu ma jħux dak ir-riskju, speċjalment din is-sena of all years illi forsi dak il-pass tkun qed tarah li tkun xi ħaġa kbira, u speċjalment tkun għadek żagħżugħ, tkun għadek qed tibda l-ħajja tiegħek wara ġeneralment wara li tigradwa jew li tlesti l-iskola mandatorja, ġifieri hija xi ħaġa illi ma nistgħux ninsew l-importanza tagħha. Chris, meta ovvjament inti tipprova tevita illi titkellem fuq il-pandemija, x'tajt ma jistax ikun kull darba noqogħdu nitkellmu fuq il-pandemija, però huwa importanti li meta tkellimna fuq fondi Ewropej u kien hemm l-ikbar budget illi qatt ingħata lill-pajjiż, lill-pajjiż irnexxielu jinnegozja kemm jiena fl-Unjoni Ewropea u sar fl-isfond tal-pandemija hemmhekk tibda tara it-tajjeb ta' dan ix-xogħol kollu. Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika sar propju għax stajna nserħu rasna illi għal proġetti kapitali, proġetti infrastrutturali kien sa jkollna is-support tal-budget Ewropew illi hemmhekk imbagħad ippermetta lill-gvern tagħna biex mill-famuża kaxxa ta' Malta jkun jista' mbagħad jgħin l-negozji jibqgħu għaddejjin, jgħin lill-persuni ma jitilfux l-impjiegi tagħhom, jgħin lill-familji jibqgħu għaddejjin. Jiġifieri meta nitkellmu fuq il-kisba tal-fondi Ewropej tajjeb illi narawha fil-kuntest ta' dak kollu li ġara matul l-aħħar sena għax waħda ma tistax ma tmurx mal-oħra. Kemm kienet importanti għalik din l-injection ta' wage supplement li tal-gvern, l-għajnuna kontinwa li id-deċiżjoni tal-gvern innifsu li jgħid isma' jiena minix se nagħmel bħal pajjiżi oħrajn forsi li noqgħod lura u nħalli il-business jimxi waħdu, imma se nintervjeni għaliex hemm bżonn li nintervjeni. Kemm kienet importanti din id-deċiżjoni? Jien naħseb iktar milli nitkellmu fuqha kull ma rridu nużaw għajnejna u widnejna naraw naqra propju x'ġara fil-pajjiżi ġirien tagħna u forsi mhux ġirien tagħna f'daw l-aħħar xhur li konna milqutin propju minn din il-pandemija. Nisimgħu fuq lockdowns, negozjati jalqu, aħna kellna problemi tagħna, ovvjament għandna problemi, però meta wieħed jara ipoġġi paragun bejn dak li ġaraw Malta, il-mod kif għexna aħna u Malta, ma il-mod kif għexu ħuta barra minn Malta, hemm differenza enormi. U saret propju minħabba l-fatt li il-gvern għamel pjan ambizzjuż immens. Jiena ħankun onest, mhux għax jiena ddubitajt, ma meta rajt il-pakkett kif kien qatt nispera li għamlu il-kalkoli tagħhom tajjeb għax kien fil-perjodu li konna fih kien daqsxejn diffiċli temmen li il-pajjiż jista' joħroġ dak l-ammont ta' flus biex ikun jista' jgħin l-ekonomija, però il-kalkoli saru tajbin, illum ir-riżultat qed jagħti raġun lejn dak il-pjan ekonomiku u ovvjament issa nisperaw u naraw li kif l-affarijiet jibdew morru għall-aħjar wieħed għandu jara li l-rota tagħna terġa' tibda ddur kif kienet tiddur qabel. Reno, din xi ħaġa li kienet forsi partikolari għal Malta. ċertu deċiżjonijiet li ttieħdu meta faqqet il-COVID kienu partikolari għal Malta fis-sens li pajjiżi oħra bdew ħadu deċiżjonijiet differenti, deċiżjoni tal-lockdown, deċiżjoni li jgħalqu, deċiżjoni ma jmorrux tfal l-iskejjel, eċetera, eċetera. Fil-każ ta' Malta, Robert Abela ddeċida bil-kontra u ħad ċertu miżuri illi forsi ma kinux kopja ta' dak li saru f'pajjiżi oħra. Fil-fatt kien hemm pajjiżi li fosthom l-Ingilterra imitaw li jenna f'ċerti affarijiet, mhux ngħid li imitaw li jenna għax raw li jenna, imma kellhom jagħmlu jirrikorru għall-istess strateġija li jisselfu u jagħmlu. Però dan ma rridux innaqsu l-importanza, idu mmorru lura 4 snin. 4 snin ilu meta l-folja bdiet tinqaleb mill-isbilanċ għal bilanċ, l-aġenziji bħal Moody's kollha kemm huma bdew jappellaw jkun naqrom kollha r-rapporti tagħhom dawn biex il-pajis jibda jibni il-fiscal cushions. U l-pajis, u
f'dan rigward Robert Abela jista' jgħid li kien daqsxejn laki, sab il-kuxin, sab is-sodda mifruxa għaliex kellu seta' jagħmel dawn l-affarijiet. Pajjiżi oħrajn bħal Spanja, l-Italja, il-Greċja ma setgħux jagħmluhom għaliex kellhom livelli ta' dejn ta' 200%. Allura ma setgħux jisselfu, dal-gvern seta' jissellef għax il-livell ta' dejn tal-pajjiż huwa baxx. Dak huwa parti mill-fiscal cushions illi kienu qed jirrakkomandaw Moody's u dal-aġenziji. Dak kienu hemmhekk. Allora f'dak ir-rigward minkejja li kellu mal-tembata kbira li qatt marajna bħala tal-pandemija, imma l-inqas il-finanzi tal-pajjiż seta' jippermettulu kellu ftit leeway biex jaħdem dal-pakketti finanzjarji. U dawk setgħu jsiru għaliex kien hemm dis-sitwazzjoni. Osservazzjoni oħra daqsxejn li m'għandix taqsam xejn hija fuq l-ambjent. Dow bitkellmet fuq l-ambjent. Tajjeb, kulħadd jitkellem fuq Kritika kienet l-ambjent. kbira matul dawn l-aħħar snin fuq l-ambjent. Jiena m'iniex konvint illi dal-pajjiż huwa għandu kuxjenza ambjentali da skemm ittaħsbu intom. U ngħid hekk jiena għaliex fil-waqt huwa importanti li għandna targets Ewropej li rridu neħquhom bil-fors għax inkella mbagħad l-konsegwenzi. Però f'dal pajjiż l-ambjent salbib ta' barra ta' għaliex min ikollu biċ-ċart u jiżviluppa jiġi jitmellaħ mill-ambjent u jiżviluppa. Ġifieri jekk naraw x'ġara l-alternattiva demokratika dejjem kellha aġenda ambjentali qatt ma penetrat imkien. Kellek ministri ambjentali fil-passat ta' gvernijiet oħra li kienu ministri ambjentali, ministru korretti. Mhux ħadd insemmi ismijiet imma kif insemmu ismijiet nista' nsemmihom miġġiex amministrazzjonijiet. Ukoll ma marrux tajjeb, ġifieri l-ambjent tista' tkun X'inhi raġuni li kontinwament għaliex naħseb li l-poplu Malti għandu element ta' interessi personali, ma rridx egoistiċi, li xi dritt jagħmel jitkellem fuq kemm irid. Imma sakemm ikun ftaħat ieħor x'inhu jiġi għal tiegħu innifsu, ħares għaxin naħa l-oħra. Temmen li fis-snin li ġejjin imma l-folja tista' tinbidel f'dan l-aspett ukoll taħt din it-tmexxija. Reno, jew hija xi ħaġa sintomatika tal-pajjiż. Din tista' tinbidel tuħu ġenerazzjoni, imma għaliex jiena nemmen illi l-ewwel il-memlija mbagħad tibda tiddiskuti affarijiet oħrajn, imma l-ewwel tibda saqqek biex mbagħad tibda tiddiskuti x-xalar biex niftiemu. U naħseb din hija kwistjoni mhux jien għandi kuxjenza ambjentali, imma mhux qed ngħid fuq innifsi, qed ngħid x'jiġri f'dal-pajjiż. Dal-pajjiż kellek ministri, Sterli Żammid, Daniel Mikallef, li kienu ċertament ministri bruħ ambjentali, imma elettoralment ma marrux tajjeb. Jekk tippermettili, naħseb naqbel ma' l-osservazzjoni tiegħek, però mill-esperjenza tiegħi naħseb li l-ġenerazzjoni żagħżugħa l-ambjent qed naraw bidla fil-mentalità għaliex naħseb li hija waħda. Biex innaqqas l-importanza ta' qed nifhem il-punt però mill-esperjenza tiegħi li kelli. Il-ġenerazzjoni tiegħek ma kinux qed ukoll il-ġenerazzjoni ukoll jista' jkun ukoll. Jista' jkun ukoll. Definitivament illi anke meta kont attiva fil-forum żgħażagħ Laburisti meta kont President kienet waħda mill-concerns li dejjem kienu jagħmluli anke żgħażagħ ta' 14-15-il sena. Ġifieri naħseb illi l-bidla fil-mentalità. Ambjentali tajjeb huwa tajjeb. Ifisser li m'għandix gvern populista. Ma jimpurtax. Rajb ukoll. Ekku, ġifieri dan il-bilanċ jinsab kontinwament punt partikolari fiċ-ċokun ta' pajjiż tagħna li taħbad fejn taħbad għandek ħajt pratikament u jekk ma nagħtux każ l-ambjent ta' madwarna nispiċċaw dan l-ambjent diġà magħluq ikomplu nagħlquh. Jien naħseb illi forsi ħan nistama' negati, però s-sitwazzjoni ġabitna daqsxejn biex nagħmlu daqsxejn eżami ta' kuxjenza. Li qalu Reno li qalet Naomi huma korrettissimi. Għandek ġenerazzjoni jiena naħseb jiena u int nistabu bejniethom daw il-ġenerazzjonijiet. Qegħdin tlieta kontra il-ġenerazzjoni tagħna qisha dik il-hybrid. Fejn aħna bdejna konna l-ewwel ġenerazzjoni u Malta li bdejna nirrealizzaw f'ċertu numri illi jekk mussa nagħmlu xi ħaġa, jekk mussa nibdew nieħdu sib l-ambjent tagħna ħanbagħtu mhux għalfejn jkunu konsegwenzi Ewropej u legali, imma konsegwenzi ta' saħħa. U tul is-snin il-ġenerazzjoni li ġiet warajna, il-ġenerazzjoni ta' Naomi, huma iktar sensittivi
għal dak is-suġġett. U dik ġejja propju maħabba l-fatt li naħseb aħna stess ikkontribwejna biex ikkreajni dik propju bl-iżbalji illi saru tul is-snin, ma niddejjaqx ngħid li saru żbalji ambjentali anka kbar f'dan il-pajjiż. U naħseb anke l-pressure innifisha tal-Unjoni Ewropea illi kultant huwa jieda irrid nara u nħu pjaċik nara il-ġenerazzjoni ta' Naomi jibdew bir-rota flok bil-karozza pereżempju, jwarbu l-karozza. Jiena nixtieq nipprattika, għamilt snin nipprattika barra l-pajjiż kont nieħu pjaċira li ġa parti l-aspett ta' physical l-aspett fiżiku li inti qed tiċċaqlaq għandek l-aspett liħor li qed tifranka mill-ħela ta' ħin biex tipparkja, eċetera, eċetera. Nemmen kif qarrenu ovvjament il-pożittiv minn dan huwa kbir li kieku kellna narfu naslu għalih. Il-challenge dejjem għax inti biex taqbad l-infrastruttura ta' pajjiż illi mdorrija tagħmel l-affarijiet b'ċertu mod. Umbagħad tibda ddawwara biex tagħmel affarijiet wara nieħdu l-infrastruttura tat-toroq. Mela toroq issa nibdew fl-aħħar illi ma nagħmlux triq jekk ma nippruvawx noħolqu cycle lanes u nippruvaw nkunu sensittivi għall-aspett ambjentali. Mhijiex min tista' tfaqqas ubajk. U fil-li ma tistax issuq ir-rota fil-ħan iġi suq ir-rota. U naħseb li dan il-viżjoni jipprova Roberta Bela qed jipprova jdaħħal dik il-kultura mhux naħseb għall-gvern tiegħu u di ħaġa li tuġobni ħafna, mhux għall-gvern li ħajmexxiju, però għall-gvernijiet li ġejjin warah illi jekk fuq u forsi sabda xi sodda mifruxa mill-aspett ta' explosions u ekonomija u jipprova jifrex is-sodda alta wara anke mill-aspett ambjentali u ta' infrastruttura li tkun sostenibbli. Din il-viżjoni ta' carbon neutral il-pajjiż ikun carbon neutral sas-sena 2050 seta' faċilment ħallija barra qiegħda l-bot għandna ħafna fil-fatt iktar matul is-snin hija xi ħaġa ambjentali li tant hemm xogħol għaliha li it takes time, hemm ammont ta' snin li wieħed irid jaħdem għaliha. Però l-fatt li Roberta Bela qal minnu fih li din hija waħda mill-viżjoni tiegħi minkejja li fil-bot, ġifieri jidher li hemm dan l-impenn. Forsi qabel lanqas biss kienet tkun fuq biċ-Ġakarta, ma l-fatt li inti qed torbot waħda mill-viżjoni mill-pilastri tiegħek propju mal-ambjent jawgura tajjeb u jalla kif qal tajjeb renu naslu f'dak l-istadju fejn nkunu fuq ta' qudiem net, s'issa maħniex, imma nkunu fuq ta' qudiem net, imma f'dan l-aspett naħseb il-fatt li qegħdin nagħtu dan il-kontribut lejn l-ambjent u dan il-commitment jawgura tajjeb ħafna. Iva, wasanna fit-tmiem u allura xtaqt kan il-ħini u għandna ftit ħin biex kummenti konklusivi minn naħa tagħkom diffiċli ngħidu se jiġri għas-snin li ġejjin, però kwalità oħra li forsi ma semmejniex dal-programm kien il-kwalità soċjali. Jiena nemmen illi Roberta Bela ta' spinta l-aspett soċjali biex ikun jarġa' jmur lura l-eruq tal-Partit Laburista. Jiena naħseb illi tal-element ta' il-futur nemmen illi għandu jkun pożittiv għax jekk f'din is-sena li għadna kemm għaddejna stajna niddiskutu illum u f'ġranet oħra il-pożittiv kollu li sar bit-tmexxija ta' tal-gvern li dejjem ngħidwa sejrin tajjeb meta l-affarijiet qegħdin kif inhu maħseb wara meta l-affarijiet se jkunu iktar faċli. Wieħed iżomm il-momentum, nafu li għandna Prim Ministru li dak il-momentu ħajżommu għax huwa tip ta' bniedem li anke meta titkellem miegħu iżommok dejjem on tenterhooks, dejjem tkun lest u naħseb illi għadna ħanejxu żminijiet verament tajbin. Grazzi ħafna Chris Naomi, l-aħħar ftit sekondi miegħek għaliex qed jafsu. Naħseb l-osservazzjoni tiegħi li Roberta Bela mhux qed immexxi fiżolament għandu bżonn naħseb is-sostenu s-sapport ta' kull wieħed waħda minna li qegħdin hemmhekk wara aħna appoġġjaw aħna kollha li għandna qalbna il-Malta u l-Partit Laburista u l-valuri li nħadmu ġifieri bla dubju ta' xejn nibqgħu mixjin hekk untu s-sapport kollu tagħna ħajbenefikaw fl-aħħar mill-aħħar il-familji kollha Maltin u Awċin. Grazzi ħafna Naomi, Chris, Reno, grazzi ħafna li kontu magħna nawguralkom il-lejl tajb, Sinjuri wasalna fit-tmiem. Xtaqt inħallikom wara dawn il-ħin li qattajna flimkien analizzaw din is-sena billi inħallu fidej Mart il-Prim Ministru u allura Lidja Bela ħatajdilna il-kummenti tagħha propju dwar il-valuri li semmejna aktar kmieni li ħaddan il-Prim Ministru Roberta Bela u se nħallikom dawn il-kummenti. Jiena ningrazzjakom tal-li kontu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Nsellmilkom. Robert huwa sod ħafna fil-valuri li jemmen fihom u l-valuri li jemmen fihom Robert huma l-valuri li nemmen fihom jien u huma l-valuri li qed nipprovaw innislu fit-tifla tagħna Georgia May huma l-valuri tas-soċjaliżmu. Dak illi
tipprova tagħmel l-mutija biex tajn lil ħaddieħor, biex tagħmel il-ġid lil ħaddieħor. U faċli ninsew kemm nistgħu nagħmlu ġid xi kultant meta nkunu maqudin bħala poplu wieħed. Jekk nieħu eżempju wieħed, l-idea li ġid tat-tifla Ġorġa fi żmien tal-miliet dik illi ssejjaħ lil poplu Malti Wawċi biex jagħti xi ħaġa żgħira biex nferħu lil tfal oħra. L-input li jagħmel il-poplu Malti Wawċi żgħir għamel ġid kbir, ġifieri rajna kif il-riżorsi ġew wara sejħa u l-poplu ingħaqad u għamlet ħafna ġid u ferħet ħafna tfal. U allura dak huwa dak li nemmen fih jien illi meta ninaqdu flimkien inkunu nistgħu nagħmlu affarijiet kbar. Illi aħna huwa akbar milli jiena u nemmen iva li Robert ipoġġi dan il-valur f'kull deċiżjoni li jieħu bħala Prim Ministru. Follow-up lura fuq One b'aktar diskussjoni politika, attwalità u ġrejt kurrenti. Kull nhar ta' tnejn fid-9:15 filgħaxija. Kunu miegħi Kristi Karwana. Titilfuhx.